L-ambizzjoni għandha tkun imqabbla ma' riżultati, implementazzjoni effettiva u strateġija li tibqa' rilevanti fost bidliet teknoloġiċi, soċjali u ekonomiċi. Hekk sostniet il-Kamra tal-Kummerċ fi stqarrija fejn spjegat li qed tilqa' il-Viżjoni 2050 li tipprovdi ħarsa fuq terminu twil li jmur lura lil miċ-ċiklu elettorali ta' 5 snin. Għalkemm dan kollu irid jistarraf fir-riżultati. Il-Kamra qalet li tinsab sodisfatta li n-numru ta' implementazzjonijiet li kienu suġġeriti minna ġew mill-qwa madankollu tibqa' tisħaq dwar l-importanza ta' governanza tajba li hija l-bażi li din il-viżjoni għandu jkollha. Permezz ta' governanza tajba, it-teoriji jinbidlu fi prinċipji konsistenti u prattiċi għal kulħadd. Jekk ma jkunx hemm dixxiplina fl-eżekuzzjoni qalet iċ-Chamber. Mela din il-viżjoni tkun f'riskju li servi biss bħala inizjattiva ta' PR. Il-Kamra tal-Kummerċ komplet tajt li fl-aħħar mill-aħħar il-kejl tas-suċċess tal-Viżjoni 2050 jista' jitkejjel biss bir-riżultati finali u kemm żdiedet il-produttività, tjiebet il-kompetittività bitkabbir sostenibbli u lejxin aħjar għal kulħadd. Fis-stqarrija l-Kamra għamlet referenza wkoll għal numru ta' mistoqsijiet dwar diversi miri li se tkun qed tanalizza flimkien mal-imsieħba soċjali l-oħra. Fit-tmiem din l-istqarrija l-Kamra qalet li biex din il-viżjoni tkun ta' suċċess hemm bżonn ta' impenn kollettiv bejn il-Gvern, l-Oppożizzjoni u l-partijiet kollha interessati. Intant fis-stqarrija separata l-MHRA laqat il-Viżjoni 2050 u diskrivewha bħala tragward importanti bil-President tal-Assoċjazzjoni Tony Zara jgħid li l-Viżjoni 2050 għandha tħares il-progress fil-waqt li tolli l-livell ta' ambizzjoni nazzjonali. Il-General Workers Union fis-stqarrija qalet li temmen li Malta tinsab f'mument deċiżiv tal-iżvilupp tagħha u li din il-viżjoni tirrappreżenta impenn nazzjonali.